Missirijietna kienu jgħidu Settembru għas-senarju jmur kull membru għaliex jitħallsu fost oħrajn l-assara tal-eneb li bħalissa xogħolhom jiżdied kif l-istaġun tal-qtuħ tal-eneb jinsab għaddej ġmielu. Fidwieli fis-Siġġiewi stajna nsegwu qtuħ ta' eneb Cabernet Sauvignon. Salvo Azzopardi, il-President ta' Viti Malta, organizzazzjoni li tirrappreżenta madwar 300 produttur Malti tal-eneb, spjega kif il-proġess tal-produzzjoni tal-eneb idum is-sena kollha, fejn fil-bidu breqqa issir iż-żabra ta' dwieli. Għalkemm l-istaġun tal-qtuħ tal-eneb f'pajjiżna jibda lejn l-aħħar ta' Lulju u jibqa' sejjer sal-aħħar ta' Settembru, Azzopardi stqarmana kif illum il-bdiewa għandhom diversi metodi kif jiddeċidu meta hu l-ħin opportun illi l-enba tinqata'. Bit-tradizzjoni wieħed jitgħallem anke maż-żmien bil-idu u jkun jaf il-ħlewa tal-enb. Però llum għandna strumenti li jgħidulek anke l-ammont ta' zokkor li fih l-eneb. Għalhekk aħna dejjem insibu the highest point jiġifieri fejn kun wasal l-aqwa tiegħu l-inbit. Min-naħa l-oħra s-segretarju amministrattiv tal-istess organizzazzjoni, Gerald Vella, spjegalna kif f'dawn l-aħħar snin il-maturità tad-dilja Maltija, speċjalment dawk li jkollhom madwar 20 sena, jipproduċu eneb ta' kwalità għolja iżda fi kwantitajiet żgħar. Id-dilja li tkun dilja maqjusa bħala matura u tagħmel frott ta' kwalità aktar għolja, biss tkun ukoll dilja li bdiet tixjih. U dan ifisser li l-vineyard tagħna ikollha ammont ta' żmien u tnaqqas il-produzzjoni. Meta mistoqsi dwar xi jsir mill-eneb wara l-qtuħ, Azzopardi saħaq li hawn min qed ikun iżjed avventurus fil-produzzjoni tal-inbit. U hawn min jiġifieri qed jagħmel l-inbit tiegħu huwa stess. Hawn ħafna li huma producers żgħar li jagħmlu inbit ta' kwalità u jiswa ħafna iktar flus. Jien ngħid li t-triq ta' Malta mhijiex il-mass production tal-inbit, imma hija inbit ta' kwalità li jkun jiswa naqra iżjed u jbieħ lill-turisti partikolari jew lill-Maltin partikolari li jridu inbit ta' vjera Malti. Fl-aħħar Vella temm jgħid kif is-suq u d-domanda għall-inbit dejjem qed jevolvu. Dik hija challenge oħra għalina għax inti għandek vineyard tal-Merlot mhix ħadd iddeċiedi tagħmellek is-sera, il-Merlot ħad tagħmel. Allura irrid ħafna iktar pjanar biex aħna nkunu pari passu mas-suq. Però ma nistgħux ngħidu li m'aħniex naqraw is-suq tajjeb.